Iċ-ċifri tal-Eurostat ippubblikati tlieta jikkonfermaw li fl-aħħar 5 snin il-persuni f'Malta li kienu f'riskju ta' faqar u f'esklużjoni soċjali naqsu b'mod drastiku tant li niżlu taħt iċ-ċifri rreġistrati fl-2010. Iċ-ċifri juru li bejn l-2010 u l-2013 in-numru ta' persuni f'riskju ta' faqar kienu qed jiżdiedu minn sena l-oħra. Din ix-xejra twaqfet u nqalbet ta' taħt fuq mill-2014 meta minn dakinhar sal-lum il-persuni f'riskju ta' faqar f'Malta naqsu saħansitra taħt il-livell tal-2010. Fil-fatt, iċ-ċifri naqsu minn 24% għal 20% fl-2016. L-istatistika turi wkoll tnaqqis qawwi fl-att ta' persuni li kienu mċaħda severament mill-aktar affarijiet bażiċi, tant li r-rata ta' Malta hija ferm anqas mill-medja Ewropea. Hawn ukoll waqt li r-rata żdiedet b'mod qawwi bejn l-2011 u l-2014, il-persuni mċaħda minn ħtiġijiet tal-ħajja ta' kuljum naqsu b'mod qawwi fl-2015 u b'rata ferm akbar matul l-2016, bir-rata tinżel għal 4.4%, kważi n-nofs tal-medja Ewropea li kienet ta' 7.5%. Persuni li jitqisu li għandhom deprivazzjoni materjali huma dawk li ma jaffordjawx 4 minn 9 nefqiet fosthom li jiklu laħam uħud darba iva u darba le. Dwar in-numru ta' persuni li kienu jgħixu fid-djar fejn l-intensità tax-xogħol kienet waħda baxxa ħafna, iċ-ċifri juru tnaqqis kbir bejn l-2014 u l-2016 bir-rata tinżel għal 7.3%. Il-politika tal-Gvern fil-qasam tal-enerġija ġabet magħha wkoll differenza kbira fil-ħajja tal-familji Maltin u Għawċin. Fil-fatt, in-nies li ma setgħux iżommu d-dar sħuna b'mod xieraq f'Malta naqsu b'mod drastiku bejn l-2013 u l-2016. Waqt li bejn l-2010 u l-2013 il-Maltin li ma setgħux isaħħnu d-djar tagħhom b'mod xieraq bdew jiżdiedu minn sena l-oħra u laħqu l-ogħla livell fl-2013 b'aktar minn 23%, fl-2015 iċ-ċifra waqgħet għal 13.9% u għal 6.8% fl-2016. Din kienet tfisser għall-ewwel darba wkoll f'6 snin niżlet taħt il-medja Ewropea ta' 8.7%. Iċ-ċifri tal-Eurostat juri wkoll tnaqqis qawwi fost il-Maltin li kienu jgħixu fid-djar b'kundizzjoni ħżiena fosthom dħul ta' ilma mis-soqfa. Fil-fatt, dawn naqsu minn kważi 12% fl-2013 għal kważi 9% fl-2016, jiġifieri 6% taħt il-medja Ewropea.